L-Uffiċċju tat-Transport Malta f'Samezon u l-Uffiċċju tal-Liċenzji fil-Florjana kienu evakwati wara li l-Pulizija rċeviet teddida ta' bomba. Jirriżulta li l-informazzjoni li daħlet għand il-Pulizija b'mod anonimu għal ħabta ta' 11:15 ta' filgħodu kienet tindika biss li hemm bomba fit-Transport Malta. Għaldaqstant ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji f'kull binja ta' Transport Malta. Wara li f'Diċembru tal-2010 seħħet esplużjoni fl-uffiċini ta' Transport Malta f'Samezon u ħalit żewġ uffiċjali għolja mweġġa, l-ewwel tfittxija saret hawnhekk. Fuq il-post intbagħtu s-soldati tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati u l-Pulizija mis-sezzjoni tal-Klieb. Wara li ma rriżulta xejn it-tfittxijiet komplew fl-uffiċini tad-Dipartiment tal-Liċenzji iżda anke r-riżultat fin-negattiv. Persuni li tkellmu ma' One News fil-Florjana spjegaw kif kienu qegħdin jeqdew minn Transport Malta u mat-teddida ta' bomba ġew ordnati joħorġu mill-bini minnu fih. Bil-ħin joqrob lejn nofsinhar uħud minnhom spiċċaw tħallaw mingħajr pjanċi ġodda tal-vetturi tagħhom u bekk ma jafux jekk se jkun possibbli li jużaw il-vettura tagħhom fit-tmiem din il-ġimgħa.